Nicholas Grek, ir-raġel li maħsub li kien il-moħħ wara qtil ta' taqtates fil-Mosta lura fl-2014 li makkużi kien inħeles minnhom kawża tal-istat tas-saħħa mentali tiegħu, qed jitlob il-qorti biex joħroġ mill-isptar Monte Carmeli. Grek, li għandu 44 sena, kien inbagħat l-isptar Monte Carmeli wara li ġie deċiż mill-qorti li għandu jinżamm fl-isptar kemm hemm bżonn, segwit minn psikjatra maħtur mill-qorti, minflok jitressaq proċeduri kriminali kontrih. Huwa kien tressaq il-qorti wara sejba ta' attak li buqtatis imsalbin li man-nimal imsalbin kien jiddendilhom ma' bosta żoni misjuba fil-Mosta fuq medda ta' 4 snin. Il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti ippreżentat protest ġudizzjarju fil-primawla tal-Qorti Ċivili kontra l-Awtorità tal-Artijiet. L-FKNK talbet biex l-awtorità ma tidħol f'ebda ftehim ġdid ma' BirdLife Malta dwar it-tmexxija taż-żewġ riservi tal-Għadir u tas-Semar. Fi stqarrija, l-FKNK qalet li ħadet dan il-pass peress li BirdLife Malta u waqdiet oħra attakkaw il-mekkaniżmu u l-proċeduri li ġiet użata mill-Awtorità tal-Artijiet fil-ftehim mal-FKNK dwar ir-riserva tal-Mellieħa u l-Miżib. Lamin Silaħ ta' 23 sena ġie kkundanat 14-il xahar ħabs wara li jammetta fil-qorti li nqabad 45 pakkett bil-ħaxixa tal-kannabis. Iż-żagħżugħ mill-Gambja ġie arrestat mill-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra drogi wara li rċiviet tarif li fl-imħawi magħrufa bħal Tafra Ben kien hemm persuna suspettata li kien fil-possess ta' droga li kienet se tinbih. Mahmoud Sulejmani Ben Ramadan ta' 52 sena ġie kkondannat 30 xahar ħabs wara li nstab ħati li seraq flus kontanti minn ħanut fl-Università, xorb minn supermarket fil-Fgura u flus kontanti wkoll minn kafetterja fil-Belt. Il-Pulizija waslet għal Ben Ramadan minn filmat elevati mill-ħwienet u l-postijiet fil-viġinanzi.